L-MCAS se toffri l-opportunità lill-istudenti tagħha sabiex ikomplu bl-istudji tagħhom permezz ta' dottorat iffukat fuq ir-riċerka. Dan se jkun l-ewwel kors f'livell ta' dottorat li se joffri dan il-kulleġġ, li ma' dottorat huwa pass importanti għat-tisjieħ tal-kulleġġ u qiegħed isir b'kollaborazzjoni bejn l-MCAS, il-Kamra tan-Negozji Żaru Medji u l-Fondazzjoni Richmond. Fit-tnedija ta' dan id-dottorat intqal kif l-ekonomija Maltija dejjem qed tistaqsi għal aqwa abilitajiet mill-ħaddiema tagħha u għalhekk l-MCAS se jkun qed jagħti t-tagħlim li hemm bżonn. Permezz ta' dan il-ftehim l-MCAS se jkompli jkun miftuħ għal aktar nies li issa jinkludu wkoll riċerkaturi. L-inġinier Alex Rizzo sostna li dan id-dottorat se jkun maqsum fuq 5 snin fuq bażi part-time u se jinvolvi wkoll xogħol mal-industrija kkonċernata. Huwa qal ma' dan l-istazzjon kif dan id-dottorat se jsaħħaħ ukoll livelli aktar baxxi ta' edukazzjoni mill-istess kulleġġ. Mela il-lecturers tagħna stess li jaf ikunu kandidati tal-programm jitgħallmu riċerka li mbagħad japplikawha mal-istudenti anke f'livelli iktar baxxi. Il-finding, il-kisbiet tar-riċerka jitlu fil-materjali, fit-tagħlim, fil-kurrikula, fil-livelli iktar baxxi wkoll. In-knowledge jiġi qisu transferred mill-livelli l-ogħla għal-livelli l-baxxi. Il-kap eżekuttiv tal-Kamra għan-Negozji Żaru Medji Abigail Mamo saħqet fuq l-importanza tal-MCAS fejn jidħol it-tagħlim tal-ħaddiema Maltin u l-impatt li għandhom dawn il-ħaddiema fl-intrapriżi Żaru Medji. L-MCAS huma pilastru importanti ħafna l-ekonomija tagħna jekk iridu vera l-ekonomija tkun iktar edukata li tiżviluppa b'mod li aħna nixtiequ li tmur bħala direzzjoni fil-pajjiż tagħna. Però aħna nirrappreżentaw l-SMEs, nafu kemm huma imprenditorjali il-membri tagħna, nafu kemm għandhom moħħ imprenditorjali. Min-naħa tagħha l-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Richmond Stefania Di Mexant sostnit li l-fondazzjoni qiegħda tħares il quddiem b'ottimizmu lejn dan il-ftehim, hekk kif il-fondazzjoni se tkun qed toffri opportunitajiet ta' esperjenzi edukattivi fid-dinja tax-xogħol lill-istudenti ta' dan id-dottorat. Aħna onorati illi intażilna biex inkunu parteċipi f'din il-partnership. Richmond bdiet 30 sen ilu bħala organizzazzjoni żgħira, illum hija organizzazzjoni ta' daqs medju u r-riċerka għalina hija importanti ħafna.